Il-maratona Ġesu fil-Proxmu se tirritorna nhar il-Ħadd li ġej fuq l-istazzjonijiet tat-televiżjoni lokali. Din il-maratona ta' 12 siegħa se tkun waħda differenti hekk kif hija l-ewwel maratona wara l-mewt ta' Dun George Grima li ġie nieqes 5 snin ilu. Net News tkellem mad-direttur tal-Fondazzjoni Ġesu fil-Proxmu, Father Alex Kawki, li tkellem dwar l-għan ewlieni ta' din l-inizjattiva. U l-moviment missjonarju Ġesu fil-Proxmu li twaqqaf minn Dun George Grima lan hekk prinċipali tiegħu huwa li jgħin lil diversi tfal. Ġifieri nikkalkulaw l għandna 23,000 tifel u tifla f'272 skola, kindergarten jew day center fl-Afrika u l-Amerika Latina. Father Alex Kawki kellimna dwar id-diversi proġetti li ħadet ssib sissa din il-fondazzjoni sabiex in-nies fl-Afrika ikollhom ħajja aħjar. Hemm proġetti oħrajn, jiena f'kappelli, djar, skejjel, bini ta' skejjel. Issa il-Fondazzjoni Ġesu fil-Proxmu qed ħejji proġett ġdid li jista' jsir realtà bis-saħħa ta' din il-maratona. Il-qudiem dan il-proġett jista' jgħin lin-nies tal-Etjopja sabiex idaħħlu xi ħaġa tal-flus u ma jibqgħux kompletament dipendenti fuq din il-fondazzjoni. Fl-Etjopja medda ta' art bewwet oħar 100 hektar illi fihom jiġu imħawla siġar tal-kafe għax hija riġin tal-kafe hemmhekk u dawn isostnu diversi ġenituri mis-serijiet ta' dawn it-tfal li aħna ngħinu u wkoll maż-żmien ma' snin ħajkun hemm ukoll income li jista' jgħin lil dawn l-iskejjel li aħna ngħinu biex ma jibqgħux jiddependu biss minnha. Father Alex semma kif il-ġenerożità kbira tal-Maltin dejjem għenet sabiex saru dawn il-proġetti u għalhekk huwa appella sabiex il-Maltin jagħtu milli jistgħu sabiex il-proġetti jibqgħu jsiru realtà.